din il-ġimgħa batna messaċ b'saħħtu li persuni b'diżabilità se jkunu qed imexxu lil pajjiżna. Għal dan il-Prim-Ministru Mexxej Laburista Roberta Bela waqt attività politika fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun u li kienet konformi mal-miżuri kollha tal-awtoritajiet tas-saħħa. Dwar l-approvazzjoni unanima fil-grupp parlamentari u l-ezekutiv biex Oliver ċekluna jiġi kooptit fil-parlament u kif zvolġew l fl fil-ħarġima, Dr. Abela fakkar fil-istedina tal-kap tal-oppozizjoni Bernard Grek biex deputat prospettiv jaqsam il-kamra u bekir jirbaħ jek l-istess deputat jirbaħ l-elezzjoni kazwali. Awnek il-Prim-Ministru Abela rimarka kif din il-mossa antidemokratika l-istess oppozizjoni provat tisfuma. Wara l deputat l -stidnet l haris, li stidnet maħħa maġiġ elett u skatta proġest ta' approvazzjoni biex jiġi t Oliver Ġikluna. Dan min kjaw koll l istessmossa mossa intużat biex ġew eletti l-axħar zewġ kapijiet tal-oppozizjoni. Jinti għamħaris lejn personi li għandhom dizabilita li ridu jkunu meċċeja ta' dan il-pajis. Meċċeja. Mux nitkelmu f'termini ta' dizabilita, imma f'termini ta' abilita' il-messaċ li batna din il-ġima kien wieħed li nemmeli huwa b'saħħtu ħafna. Il-Prim Ministru Abela qal il-kopxin ta' Oliver Xikluna bħala deputat Laburista għandha tkun opportunità ta' nazzjonali imma minkejja dan l-Oppożizzjoni għadha sa jista' ma ferħitlux dwar il-mekkanizmu li se wassal għal u għali fil-parlament mill elezzjoni ġenerali li jmiss, il-Prim-Ministru għalli dan se jwassal għal politika aktar rappresentativa u jittama li jintlaħ u l-kwoti għabbel izmin stipulata għal dan il-mekkanizmu. Il-Prim-Ministru sħa u l partiċipazzjoni ta' aktar zazax fil-politika tal-pajis. Nemmel li l-pajis għandu bżon fil fit tijaw u se nipqa nisħa dwar l-importanza ta' aktar zazax fit-meċxija tal-pajis, aktar nisa fit-meċxija tal-pajis. U bekk li kolna nemmen gvern li kun aktar rappreżentattiv ta' diversi setturi ta' soċieta u jista joffri rizultati aħjar. Dwar il-kwistjoni li tqajmet fuq l-istazzjonijiet politiċi f'pajjiżna, il-Prim Ministru Abela qal se jkun jiddefendi bis-saħħa dritt li partit politiku jkollu l-mezzi tax-xandir tiegħu. Madankollu rimarka kif din il-kwistjoni jidher li se tkun sors ta' partit Nazzjonalista e kif ma jemx bil dwara. Dr. Abela tkellem ukoll dwar suġġetti bħal l-ewtanażja hekk kif sostna li minkejja għadu ma ffurmax opinjoni dwar dan is-suġġett għal diskussjoni dwar dawn it-tip ta' suġġetti f'pajjiż demokratiku bħal Malta għandha Sir. Dr. Abela temjiet li mal-partit laburista il-poplu jaffejn ijet u dan l-element ta' serjeta ser jibqa jikkaratterizza l-politika ta' għada għal dan il-pajis. Għaw miexin il-qoddim b'sens ta' ottimizmu, b'sens ta' pozittivita, eħan t-tama il kuraċ li n-nis jinnemmen il-li għada se jikuna ħjar min-lum, pitada se jikuna ħjar min-għada, eħan ipqaw miexin fil-imkin il-qoddim sa' biex nuru li ħna verament il-gvern tal-awċin u tal-maltin kollha.